Kien tard fil-għaxija meta tħabbru 4 vittmi oħra tal-coronavirus f'pajjiżna biex bekk it-total ta' vittmi bil-COVID-19 tela għal 85 persuna. Il-virus ħalla 3 vittmi matul il-ġurnata ta' 2 anzjan ta' 74 sena li testja pożittiv fl-4 ta' Novembru, raġel ta' 61 sena li testja pożittiv fl-4 ta' Novembru u anzjan ta' 83 sena li kien ikkonfermat pożittiv fit-30 ta' Ottubru. Fir-reba' każ anzjan ta' 99 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-5 ta' Novembru miet it-tnejn. Fl-aħħar 24 siegħa fil-Gżejjer Maltin ġew irreġistrati 141 każ ġdid ta' COVID-19. Minn Marzu sissa, it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus jammonta għal 7,754. Bejn it-3 u l-4 fi 97 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 5,371. Intant, mill-153 każ li tħabbru tul il-jum ta' 3, 10 każi kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 6 każi minn fuq il-post tax-xogħol u 5 każi minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser illi 132 persuna ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. Dan kollu fil-waqt li fl-aħħar sigħat ħabbret li ġiet riveduta il-lista oranġo li testjar mandatorju ta' ċertu vjaġġaturi fejn żdiedu is-segwenti. L-ajruporti kollha minn Franza, Spanja, Ġermanja u Lussemburgu, mhux l-istess għar-Renju Unit u l-Italja fejn żdiedu uħud mill-ajruporti tal-pajjiż fosthom dawk ta' Milan, Ruma, Bologna, Napoli, Perugia, Pescara, Pisa, Trieste, Turin u Venezia, kif ukoll l-ajruporti ta' Birmingham, Edinburgh u Nottingham.